Qaddis ringrazzjaw illum tal-din il-barka u l-grazzja li tatina biex inkomplu nittalmu il-kelma qaddisa tiegħek. Għatina mulej ir-revelazzjoni ħajja fil-kelma tiegħek hemm il-fejqan, fil-patt li inti tajtna fi Kristu hemm il-fejqan, fil-mħabba tiegħek hemm il-fejqan, fil-persuna ta' Ġesu hemm il-fejqan, fil-preżenza tiegħek hemm il-fejqan. Għatina revelazzjoni. Mhux biss informazzjoni mulej biex nimlew moħħna ma' revelazzjoni li tfawrilna qalbna. Grazzi mulej li inti tħobbna u għandek pjan kbir għalina. Kompli espandi l-fidi tagħna biex ma nimxux dak li naraw u nħossu ma nimxu bil-fidi mulej qadis. Fidi fil-kelma qadisa tiegħek, irrelevanti ta' ċirkostanzi, il-kelma tiegħek ma titbiddel qaħad. Aħna nesti nirċivu l-kelma tiegħek u niddikjaraw li f'isem Ġesu Kristu għattu qatt iktar ma nibqgħu l-istess iktar f'isem ibnek Ġesu Missier. Amen. Halleluja. Morru fil-ktib ta' Mark kapitlu 1. Dan huwa il-5 messaġġ fuq il-fejqan divin. Għal dawk li intom immissjajtu il-messaġġi tistgħu tmorru tarawhom fuq il-YouTube. Diġà hemm 4 messaġġi. Grazzi Ġesu. Grazzi tal-kelma tiegħu, grazzi tal-fedeltà tiegħu. Ħansaqsikom mistoqsija. Kameras. Ara tistgħux taqbdu shots ta' dawn li ħansaqsik. Fuq il-poplu, mbagħad tibżax, mbagħad neditjawhom. Kemm hawn minnkom ġieli kelkom fejqan f'ġisimkom mod divin. Ollu jdejkom, daw kollha xi darba rajtu fejqan. Tistgħu taqbdu daw l-idej, ollu jdejkom xi darba mbagħad kontu xi darba fejqan glorja l-mulej. Okay, niżlu jdejkom. Il-moċċa kbira minnkom. Dak ifisser li l-kelma tal-Alla apparti li relevanti x'naħsbu jiena u inti, imma l-kelma tal-Alla hi dak li tgħid li u sallum il-ġurnata Kristu Ġesu għadu jfejja il-poplu tiegħu. Halleluja. U anka jak fejqek minn u ġiħtaras, xorta fejqan. Amen, imma l-mulej għadu jfejja sallum. Mark kapitlu 1. Halleluja. Vers 40. Resaq fuq u wieħed lebrus jitolbu bil-ħerqa inxteħet arkubteħ u dimu u qallu jekk trid tista' tfejjaqni. Jew nkella mulej trid tfejjaqni. Imqanqal mill-ħniena Ġesu met idu fuqu, messu u qallu da żgur li rrid. Dik fejn qiegħda miktuba, hemm miktub da żgur qed iżżid inti mal-Bibja. Le infatti kull ma tagħmel jigsaw puzzle. Għax f'Iżajja kapitlu 53, skużani, iva 53, sewwa. Tgħidlek surely, most affirmatively, absolutely. Verse 1. He had borne our sicknesses and he has carried our diseases. Surely, absolutely, most assuredly, affirmatively. Taħseb li forsi? Alright? Mela, Ġesu jgħid, allu da żgur li rid infejjek. Kun imnaddaf u minnu fih il-lebra marritlu u ġismu indaf. Waħda mill-mistoqsijiet, waħda mill-konflitti ta' ħafna Kristjani mhuwiex jekk Alla hux kapaċi jfejjaq. Kemm minnkom temnu li Alla kapaċi jfejjaq? Kemm minnkom bl-aktar mod sekur assolut temnu li Alla żgur għandu l-qawwa biex jfejjaq? Kemm minnkom għandkom xi dubju li Alla forsi naqaslu l-qawwa fil-2000 sena wara kollox jista' jkun xjaħ naqra, jista' jkun tbatti fis-saqqa jinnafad u forsi m'għadux daqshekk qawwi biex jfejjaq. U xi ħaġa interessanti li rari li nintaqa' ma' xi ħadd jgħid li jien ma nemminx li Alla kapaċi jfejjaq jew għandu s-saħħa biex jfejjaq.
ħani da xej bl-Ingliż. It is not common that I find somebody doubting God's ability to heal. Mux xi ħaġa ta' kuljum inta ma ġaħat li I doubt that he can. The area of doubt is not in his ability many times, but in his willingness to heal. Ġifieri ħanida bil-Malti, fejn ħafna jaħlu, miex jekk Alla hux kapaċi jew għandux il-qawwa biex ifejjaq, imma għandu dubju jekk irid ifejjaq. Jekk irid ifejjaq lili, forsi Alla għandu pjan b'din il-marda, jew forsi Alla tjallimni xi ħaġa b'din il-marda. Għal dawk li intkom għandkom marda u ilkom bija u taħsbu li Alla għandu xi pjan biex jgħalmek xi ħaġa, meta ħad titgħallem? You're a bit of a slow learner. U ħafna faċli u easy li nwaħħlu f'Alla. U jiena tallimt u b'deċiżjoni tajt lajn jiena ħafna snilu li jiġri x'jiġri irrelevanti miċ-ċirkostanzi tiegħi x'inħoss jien il-feelings, l-emozzjoni. Alla ma jitbiddilx. Iddeċidejt u nukli nibqa' ngħidlu God why, għaliex Alla. M'għadniex l-Alla inni ħafna ma ngħidlu l-Alla why. Fiż-żwieġ tiegħek, stop asking God why and start asking him how, where, Lord. Mhux why. U mhux problek issaqsih u jgħidlek you're not going to like the answer. U jgħidlek it's exactly what you ordered and what you wanted and you got exactly what you wanted. Id-dar, il-finanzi, iqfu għajdu għaj. Iqfu. Qed taħli l-ħin u b'mod indirett tal-kemm Alla waħanin u mhux ħajoqtlu fuqha, isek qed twaħħal fih. Alla huwa tajjeb meta? Dejjem. Alla huwa dawl? Alla huwa mħabba? Alla huwa salvazzjoni? Alla huwa ħelsien? Alla huwa fejqan? Meta nħossu. Smajta di? Ismawni aħwa. Għal dawk li number one intom kollha hawnhekk preżenti. Intom kollha li intom tippritkaw il-kelma. Ix-xandru. Sew anka bil-mużika, sew bit-talim fil-Bible College, sew fix-xandir fuq il-pulptu, sew jekk marrux evangelizzaw mat-toroq. Please, ftakara ħalli di taħilsek lilek, di ħa taħilsek lilek. Inti biss il-postman. Mintix, you're not the healer. You're just the postman. You're just a blessed donkey. Issa, jekk il-postman ġab li kont, jew il-postman ġab li ċekk biex insarfu u il-postman jasalek. Ma rridux, għad it-sappab. U jħara sejja li kont naħseb li jena dimbati mint batut ħafna zimi. Għalmenu jena għandi siqitu ġanem mint għandek moħħok juġak. U ħafna kristjani jek jirraġunaw. Inti kifet titkellem fuq il-healing? Minti infejjaq? Erħilu li jena grazzi Ġesu bħalissa b'saħħti ħafna nirringrazzja l-mulej u nagħti dejjem glorja lilu. Imma, u li kieku ma konċ. Il-kalma tal-mulej titbiddel. You see where many Christians are missing it? Alright, ħani l-ek xaħġa oħra. Fl-Atti tal-Apostli 16, minn vers 14 sa isu 20, Pawlu u Sajlas ikunu għat jipritkaw u jmorru post insejt li ma belt, ma fil-Maċedonja, u jkun hemm waħda btibda dejt. Isimgħu daw il-qaddeja tal-mulej!
Għax daw qed jippritkaw is-salvazzjoni. Meta jien salvata? Is-salvazzjoni ġifieri mhux vera volja mhix salvata. Min jagħmel is-salvazzjoni vera? Il-postman jew is-salvatur? Min jagħmel il-fejqan vera? Alla li fejjaq jew dak li jxandar il-fejqan? Mela ħa ngħidilkom lilkom eżis pastors aħwa fi Kristu. Intom mexxejja reliġjużi. Jekk intix mimli mart jew mimli saħħa, il-kelma talla fuq il-fejqan ma titbiddel qatt. Int biss il-postman. Raġel talla li jdur madwar id-dinja bi crusades kbar u Alla kien jużaħ u għadu jużaħ sal-lum il-ġurnata b'mirakli kbar madwar id-dinja, għamel żmien buġieħ f'daħru. Waqt li jtjara qoddiemu nies iqumu wheelchairs, jaraw toroċ jisimgħu iwa naqala ġieħ dari mulej, mhux qed jgħaddili nara dal-maragla. Sakemm Alla uża mara anzjana talat fuq il-pulptu u għarklu, pastor, let me pray for you. La kienet profeta, la kienet apostlu, la kienet allima, la kienet diaknu, kienet biss bint tar-re. U fiq. Taf x'għamel differenza dar-raġel l-evanġelist? ħafna differenti minn li jagħmlu ħafna. Għax jimirdu ma jifqu jipretkaw fuq il-fejqa. Jew għax mhux qed iħossuhom tajjeb huma ma l-issalla m'għadux tajjeb. Qalbi l-emozzjoni tiegħek, iċ-ċirkostanzi tiegħek ma jbidlux l-Alla ta'. L-istess meta jitkellmu fuq żwieġ, meta Alla għallek intom issa sirtu ħaġa waħda u għada fil-għodu niġġieldu jkollna xi ġlieda u jkollna bdiet niklu lil xulxin, u fajni Alla għadna waħed. Anke kien ħossna tnej. Fajni Alla f'moħħ Alla dak wieħed. Jekk inti tkun qed bati finanzjarment, Alla xorta għadu jgħidlek imbierek finanzjarment. Jekk inti tħossok, m'intix tħossok salvat, Alla xorta għadu jsejħlek salvat. Allura, jekk intom qed taqbdu dan, għax li jiena dali qed ngħidilkom jeħles lili, jiena l-postman jew jien il-kanna li għaddi minni lil maħaj. U waqt li għaddi lil maħaj għal ħadd ieħor, jiena nkun qed nitxarrab bl-istess silma li Alla tgħaddi minni. Però jista' jkun li xi kultant u ħadd minnkom ma tafu għaliex li jien stess niblukkjaj dik il-kanna. Imma dak ir-raġel tant huwa raġel tajjeb dak kif ma fiex. Alla qallek lilek? La ma għalekx għax tiser, mhux affari tiegħek. Għaliex kulħadd jew mhux kulħadd, ħani mhux kulħadd ta' ħafna moħħhom f'ħadd ieħor. Ishom speċi ħan ikkompara kif jiena ta' ma' ħadd ieħor kristjaniżmu tiegħi. Dak għar minni mela s-saħjar jien tajjeb. Int ma' Kristi tikkompara l-kristjaniżmu tiegħek. Issa il-pastor jekk hux sinjur, jekk hux marit, jekk hux baħnan, jekk hux imdamdam, jekk tarani hekk itlob għalija. U tħassarni ħafna. Sewwa. Imma laqas li kieku. La il-karta, il-messaġġ għadu l-istess, qalbi tiegħi. U jibqa' l-istess. Ma il-messaġġ ma jsirx iktar vijabbli jew reali jew veriteru għax il-messaġġier issa kollu muskoli. Għata xahar sabiħa. But minn flus. Le. Ma jitbiddix. Iqaf ħares lejn il-bniedem. Ħares lejn Kristu. Dik hija il-forma tal-figolla li trid tiffettja magħha. Ħadd iktar. Il-ħutek li qed ibagħtu, inkoraġġihom, itlob magħhom, itlob għalihom. Sewwa, u dak huwa xogħolok, imma qpija, dak ma fix. Ħanilkom ħaġa ħwa. ħajkun hemm nies fil-ħajja tiegħek li int ħadd titlob għalihom. Alla jridhom infiqu 100% u ħajmutu morda.
tipprovax tagħmilha tal-imħallef quddiem l-imħallef ġust u tipprova jew kellha tal-avukat u toqgħod taqbeż għal ħadd ieħor malla. Għax int ma tafx x'qed jiddilja f'qalb dak il-persuna. Ma tafx u laqqas għandu jkun ikollok taf għax mhux affarijiet tiegħek. Xogħli u xogħol taf xiex nippritkaw dak li huwa rrevelat, dak li huwa sigrit Alla għalek mhux affarijiet tiegħek li tkun tafu. Amen akwa? Mela biex jiena u inti nippożizzjonaw ruħna biex infiqu għax il-mart jiġi jħabbat il-kulħadd. Mela biex inti tippożizzjona ruħek meta marda tiġi taksek u inti tkun b'saħħtek fi Kristu biex telibha u tfiq malajr. Inti fittex tajt il-kelma u bbaża biss fuq il-kelma u mhux xejn iktar ħlif xejlek ħadd ieħor. Xtajt Ġesu? Ġesu jgħidilna bl-aktar ċar, Ġesu iridek tfiq. Ġesu huwa kulħadd jgħidha warajja, Lut 13:8. Kulħadd jgħidha. Lut 13:8. Ġesu huwa l-istess il-bieraħ, Ġesu huwa l-istess illum u Ġesu huwa l-istess għal dejjem. U meta jiġi pastor so and so, apostol so and so, papa so and so, of so and so, u diaknu so and so, on the scene, ma jbiddel xejn. Amen? Meta aħna nitkellmu fuq divine alignment, l-alignment irid isir jiena simawni aħwa. Nallajnja li l-nifsi għed nitkellem fuq il-nifsi, issa mux nitkellem meta nevangelizzaw fit-toroq u daw kif u bil-grazzja tal-għalem fuq ek. Pero mbagħad taf xiġilu meta jmordu, x'ħajamlu jfittxu l-Kristi u jfittxu lilek jerġgħu. That's an issue. We see many people get healed, but never get to Christ. Which means nothing. All you're doing them is sending them to hell healed. Għed imorru l-infern nfejqa. Għax Kristu Ġesu jrid ifejqek fiżikament, imma Ġesu Kristu jrid ikun is-sit ta' qalbek biex inti tibqa' sħiħa u kompluta. Amen aħwa? Mela kulħadd jgħidha Ġesu huwa tajjeb. Dejjem. Ix-xitan huwa ħażin. Dejjem. Amen? Ħanilkom aħwa. Ħanilkom storja vera. ħafna minnkom, anzi ħanejt ħafna Kristjani, m'għandhomx ir-revelazzjoni tas-saltna. Għandhom xi ftit informazzjoni u għax m'għandhomx ir-revelazzjoni tas-saltna ma jifmux kif is-saltna topera. U jippruvaw joperaw f'saltna teokratika b'moħħ liberali demokratiku u jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu, jgħidu li jridu u jmorru x'inhi jridu u Alla ma jaħdimx hekk. Alla huwa perfett u Alla ma jagħmel żbalji. U xi wħud minnkom tiġu l-fellowship meta jfittillek, taqra l-Bibja meta tħossok, titlob meta għandek il-bżonn u għadek għaw għax ħenna li il-mulej, għax il-mulej huwa kollu ħnina u tjubija. Imma inti qatt ma tgawdi mill-aħjar li għandu Alla lik fil-ħnina, tgawdi mill-aħjar li għandu Alla lik meta tkun fil-grazzja. Għana ngħidha di. This is a powerful revelation fresh out of heaven now. Inti ma tkunx qed tgawdi mill-aħjar li Alla għandu għalik meta topera kontinwament għax il-mulej ħenna lik, ħenna lija. U Alla jgħidlek ħenna lik. Kemm naf Kristjani tagħmdu u għamlu wedit malla u llum taf kif qed jgħixu, they're just hanging on mercy. But they're oppressed, oppressati, morda, imdejqa, depressati.
waqt li jafu li Alla jħobbhom. Dik hija rrida tal-Alla għalihom. Dik hija rrida tal-Alla għalihom. Dik hija rrida tal-Alla għalik u għalija. Għal dak Kristu miet u ġie kkopuljat. Kristu miet biex jinaw inti f'din il-ħajja nesperjenzaw il-ħajja bil-kotra u bl-abbundanza u tant infuru li tibda tfuq fuq ħadd ieħor. U biex tgħix u tammar fil-preżenza tal-Mulej tkun tħobb il-preżenza tiegħu, titfittex il-preżenza tiegħu, tixxennaq għall-preżenza tiegħu, tixxennaq li tagħmel dak li jridu minnek. Mhux irid joqgħod jisfurzak aqra l-Bibja. Read and be with my other children in fellowship and come and worship me. Please do it, my son. Does he have to beg you to do that? After what he's done on that cursed cross? Today we call it blessed. He has to beg you so that you can live in the abundance. Irid jekroblok biex tgħix fl-abbundanza, mela kompli joqgħod tgħix fil-ħnina biss. Just iddendel mal-ħnina tiegħi. U ħafna Kristjani hawnhekk jekk jgħixu, jiddendlu mal-ħnina tal-Alla. Meta Kristu sejjaħlek biex jiena u inti nkunu renjanti fuq din l-art. U ħanejdlek. Minix nimminimizzalek grazzi l-ħnina tal-Alla x'mhix importanti tajja, ħafna importanti. Għax kemm il-darba kelli bżonna jena u kuljum sa ċertu punt għandi bżonna. Imma meta mbagħad inti hemm differenza meta taf li qed tobdil il-mulej qed timxi mal-mulej qiegħed fordni mal-fordni fis-seltna, mbagħad qed tgħix fil-grazzja. U fil-grazzja qed timxi mbagħad fis-sopranaturali. Għax il-ħnina tfisser li Alla tetik dak li ma ħaqekx. Ġudizzju ma jtijulekx, allura jtik ħnina. Fil-grazzja jkun qed itik dak li intu kol ma ħaqekx, imma issa fi Kristu inti tista' tgawdi għax qed tgħix f'armonija fi Kristu. Isimgħuni. Ġessu kullimkien bl-aktar mod ċar, u isimgħuni, għandikom a good word of advice. If you don't want it, jekk ma tidix tuħodix, it's up to you. Però jena ħan applika għal ħajti winni li napplika. Skont Deuteronomju 29, vers 29, Alla jgħid, morru wara ħti, taraw għadi? Deuteronomy 29. Di blamment konti memorizzajta. Ismaw xtajt l-skrittura 29. Il-ħwejjeġ mistura huma tal-mulej. Alla tagħna iżda l-ħwejjeġ mikxufa huma għalina u għal uliedna u għal dejjem. Biex nagħmlu kif kull ma tgħidilna l-liġi. Mela simgħuni, Alla mekk tgħid, dak li norejtkom, dak tridu tkunu tafu. U nukli tipprova tkun taf dak li Alla ma wrekx. Affarijiet li Alla jista' jurhomlok b'revelazzjoni. Sewwa, ħantikom eżempju. Għajna not jien qed nitlob għal xi ħadd. U pereżempju mara personali ilha tbati b'jinnaf ċertu marti u oppressjoni. U jiena kol darba nitlob f'isem Ġesu Kristu kun infejqa, jew f'isem Ġesu Kristu kun infejja. U ħafna il-biċċa kbira jfiqu hekk, just that simple. Imma u ħadd ma jaf għaliex din għadha marida u għadha tbati. U Alla jtini kelma ta' revelazzjoni u nkella kelma ta' arfin, a word of knowledge jgħidula. Ngħidlek sister, inta hekk u hekk mu. Mela arranġa di u tfiq. U l-moment li ngħidilha dak il-ħin stess tfiqet. Dik kienet kalma revelatorja personali għal dik il-punt personali. Qed tifhmu? Issa, jekk ma tistax toqgħod tmur l-elenku kollu, inta għamiltek. Ma tistax. Hemm sistemi jekk hawn min jeżomm, minix 100% kontra daqqa, għax ċertu nies pereżempju ma jkunux matura fi Kristu jispiċċaw jaħsbu li jagħmluhom kollha anyway.
Inti fem, u minn flok fuq iktar iħossuhom kundannati. So, anyway, just kun aware li jiena u inti għandna nimxu fid-dawl ta' dak li l-mulej tagħna tipprovax timxi f'affarijiet li Alla ma wrekx. Qed tifhmu? Issa aħna qegħdin f'patt ġdid. Lut 8:6. Patt ġdid b'wedieta kbar u wedieta qwa. Amen? Morru fil-ktieb ta' Atti 10. Din hija skrittura sabiħa immens. Atti 10. Jiena min jaf kemm il-darba evangelizzajt nies u tlabt magħhom biex jagħtu ħajthom il-Kristu waqt li nkun għaddej minn diffikultajiet ċorta fil-ħajja tiegħi. U ngħid il-kelma tal-Alla ħadmet ċorta fil-ħajja tagħhom ma volja jien għaddejja minn din il-burraxka. Burraxka. Atti 10, skrittura sabiħa immens u nħeġġiġkom immorizzaw hemm ċertu skritturi li huma landmarks. Ġew taf xi tfissru landmarks? Hemm ċertu skritturi bħal Ġwanni 10. Ġesu jgħidilna li x-xitan ma jiġix ħlief biex ikisser joqtol u jfarrak. Imma jiena ġej biex intom ilkom ħajja u l-ħajja bil-kotra. Dik hija landmark. Get it sealed in your spirit. Din oħra, Atti 10 vers 32. Landmark oħra. Għax tissettiljalek ħafna question marks. U meta inti titlob għal fejqan ma jistax ikollok question marks. Ma nistax tmur qudiem Alla u laqqas taf jekk żgur Alla jrid ifejqek jew le. Għax ġakbu jgħidlek il-bniedem jitlob bid-dubju m'għandu qatt jistenna li jirċievi xejn minn Alla. Jekk il-Alla bil-fidi biss toġbu. Mela, bil-fidi biss tirċievi. Jekk ma jkunx far minn fuq xi ħadd ieħor u jiġi fuq u dawk jiġru. Imma dawk imbagħad ma jissejħux fejqan li jiġu bil-fidi. Dak jissejqa fejqan li jiġu permezz tad-doni u ħafna drabi sew fl-esperjenza tiegħu sew anke fil-Bibja u anke esperjenza ta' ħafna nistalla li jkollhom meetings, mass meetings u jaraw in-nies ifiqu praise God bid-dona tal-Ispiritu Santu jew bl-anointing bil-preżenza. In-nies dak li ħin ifiqu anke hawnhekk kemm darba jiġu, jgħidu li pastor taf li ġejtu fiqt. Nejlu, praise God, halleluja. Mbagħad wara ġurnata jew tnejn ma raġgħet mbagħad qabditni tal-marda. Mbagħad taf x'jgħidu? Mbagħad ix-xitan taf kif jilagħbilhom ma' moħħhom jaqlabulhom ta' taħt fuq moħħhom. Mela mhux veru fejqek il-mulej, mela daw kollha ċuċati, kollox f'moħħok. U taf kif jaħrab il-fejqan, vum! Speedy Gonzales jagħmel. Għaliex? Għax ma rċevix bil-fejdi tiegħu. Irċiva bil-preżenza li hu kien fija. Għalhekk itgħallmu il-patt li Kristu għandu. Għax inti tittibni fuq dak li huwa sod u sekur u ċert. U ma jtbiddel qatt. Amen. Atti 10, 38. 38. Gloria al-mulej. Aħna nafu kif Alla konsagra, ġifieri l-kelma konsagra xi tfisser? Konsagro, bil-barka. Ġifieri birek lil Kristu kif il-preżenza tal-Alla kienet fuq Kristu. Dik il-konsagrazzjoni. Ikkonsagra Ġesu ta' Nazaret bil-Spiritu Santu u bil-qawwa dunamis, qawwa mirakoluża. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid. X'għamel? Xi darba naraw marrat il-ġewad Ġesu? Le. Xi darba Ġesu indikalna li xi marda kienet ġejja minn Alla għal skop. Le. Kien hemm min jgħid li ma ejwa ta' hemm waħda, Ġwanni 9 naf għal-mettej. Fejn Ġesu qallhom din il-marda mhijiex għall-mewt u la. Imma mhux il-marda hija glorja tal-Alla, il-fejqan huwa l-glorja tal-Alla. Għax kieku l-marda għal-glorja tal-Alla kien ħalli marit. Ħajkompli jirċievi l-glorja Alla. It's interesting some people, how they so crudely see things. Għaliex, għax jabdu xi ħaġa barra mill-kuntest. U they violate the whole counsel of the word of God. Ma jistax inti xi ħaġa ambigwa tibni dottrina sħiħa fuqha. U s-probabli għax m'intix tara sewwa. Imma definitament m'intix tara fil-karattru tal-Alla lanqa.
U speċjalment irrevelat fi Kristu. Mhux f'Mose, u laqqas f'Ġobb. Ġobb baqraħ ma jkollkom bżonn xi xogħol. Jew ħafna paċenzja. Ġobb isimgħu dinja x'nemmen jiena u anke xi studjajt. Ġobb huwa l-ewwel ktieb li nkiteb fil-Bibja kollha. Issa, Ġobb mhuwiex ktieb ta' revelazzjoni. Ġobb huwa ktieb ta' osservazzjoni. Ġobb qed josserva u Ġobb qed jitkellma skont ma osserva. Mbagħad Alla qallu dejjaqtni poġġi bil-qeda ħankellmek jien wara 30 kapitlu jgħid. Qed tifhmu hawa? Jiġifieri ara ma tmaqdux abda ma' Ġobb u tgħid Ġobb qalbi. Illum inti tħares lejn Kristu issa l-espressjoni eżatta tal-Alla. Amen. Mhux qed ngħidilkom mhux sabiħ ta' iktar is-sura ta' Ġobb fiex tal-im, imma mhux Ġobb għalik u għalija, jiena u inti llum ngħixu f'persuna jisimha Ġesu Kristu. U lila rridu nżuru nafu, għax iktar ma ssir taf għen, li dak il-persuna Kristu Ġesu, iktar ssir taf minn int, għax int tammar fih. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Mela, xtajtaw, hawn komplu. U għaddi għamil il-ġitu jfeq daw kolla li kienu maħkuma mix-xitan. Dawk li kienu maħkuma mix-xitan. Għax Alla kien miegħu. Mela Ġesu naraw jagħmel il-ġid u jfejjaq lil min kien maħkum mix-xitan, jfejjaqhom u jeħlishom. Edna darba l-oħra li ċertu mart ukun b'mod ġej dirett mix-xitan. Hemm spirti ta' infermità. Però hemm nies li jkunu tal-mulej u m'għandhom l-ebda spirti partikolari fihom jew joppressahom, ikun mart fiżiku. Però u x'inhu ġej kif ġej il-fejqan huwa dejjem sekur u hija dejjem ireda Alla. Dejjem. Ħa ngħidilkom xi ħaġa. Jekk ikun hemm bniedem Alla kbir li hemm ħafna fid-dinja, nies Alla kbar fil-mulej. U jmut marit! Xorta nibqa' nipritka għal-fejqan. Inti jekk xi ħadd tipritka l-Vanġelu u ma jsalvax, iż-żarva. Iż-żarma u tiqaf tipritka l-Vanġelu. Għażgalli le. Mela the word of God stands on its own. That's it. This is what God said and this is what I believe and that's it. No ifs, buts, why. Or Z. Nada. U jekk ma tagħmilx hekk, ħantik twissija l-għadu ħajlablek moħħu. 100%. He will play with your mind and he will turn you into a knot. Let's go. Għax imbagħad tibda dejt imma din minn Alla, imma Alla jrid ninfejja u forsi mhux għalissa kemm intaq ma' Kristjani. Jgħidu li għax għadu mhux iż-żmien. Meta hu? Illi metu żmien. Hawnhekk naf li qed nagħmel ruxma ta' Kristjani nervużi. Di fuq il-fejqan. Inta ma' nies jgħidu li l-istess ħaġa fuq salvazzjoni. Pastor, għadu ma taħx ħajtu l-mulej, għax forsi għadu mhux iż-żmien. Ġifieri Alla jippreferi jkompli għad ix-xitan hekk kif inhu. Ġifieri hu pjaċir Alla tieħu glorja bħal sejn. Għaliex ma ngħidux li għax aħna arroganti, supervi, gburin, minn għalija li we always have to give an answer for something. You know, one of the best answers that makes you very spiritual is I don't know. Fej Alla ma revelalix nalaqħal u ma ngħid xejn. Full stop. Mela għax m'għadux iż-żmien li kieku kelli nkellmek dottrinament ngħidlek iż-żmien ilu li għadda. F'2000 sen ilu, tiġà ħadu kollu l-mar Ġesu dak iż-żmien. Id-dnub tiegħek li għadek taqsaq fih, dak mhux għax Alla ma ħadulekx għax int ħadtulu lura. U tridu. Mhux għax Alla ma ħelsekx, għax il-mulej ma ħallesnix, pastor, għaliex ma nafx għaliex ma ħallesnix il-mulej. Min qallek li ma ħallesnikx? Min qallek li ma ħelsekx il-mulej? Li ma gidba qed tgħix fiha.
Għaliex minn flok temmen dik il-gidba li ma nafx minn fejn ġibtaw wis problem minn l-infern. Ma tibdix temmen, taf li ma leħel isni. Taf li ma leħel. U kif taf? Għax ħassejta. Le! Kif naf għax hemm miktub. Għax ħafna jistennew il-ħass u l-gass. Insomma, ma naħsibx ħafna jispiċċaw il-gass. Ma naħsib they don't look forward to that. Amen. Iddeċidi bħalma tgħid l-Iskrittura Josue, decide today whom you will serve. L-emozzjonijiet, l-Alla ta' din id-dinja, il-ċirkustanzi. Jew ħataqdi l-Alla tas-sema li miegħu ma jitbiddel qatt-xejn, halleluja, u m'għandek l-ebda jkollok dubju jew biża' għax dejjem fih l-amen. Iva, din hija l-weda tiegħek. Fi Kristu Ġesu, għall-glorja tal-Alla. Yes and amen. Yes and amen. Il-wedet kollha fi Kristu Ġesu huma quddiem Alla. Yes, amen. Yes, amen. Maybe I don't feel it. Yes, I'm healed. Yes, I'm saved. Yes, I'm blessed. Ma tantx narak hekk jien. X'importani x'tara int. X'importani x'taħseb int. X'importani x'idillek int. Ħadd ma saqsik. Jien imbierek, salvat, midluk, msejjaħ minn Alla l-oli, halleluja, msejjaħ fuq ħajti, salvat, u l-riem kollha ta' ħajti jiena ngħix wettaq u nagħti glorja lil Mulej. Halleluja. Inti kif titkellem? Bħal Alla. Ukoll. Iva. Il-bnidem tal-Alla jitkellem biss bħal Alla. Ara l-bnidem tad-dinja kif jitkellem? Bħal Alla ta' din id-dinja. Inħoss, ma narax, għandi dubju, ma naħsibx, l-emozzjonijiet kollha jsemmilek barra xejn Alla. Aħna nitkellmu ilha ġejja di u dil-ġimgħa kombinazzjoni, jekk temmu fil-kombinazzjonijiet, smajt wieħed Apostle Randy McLean, Mighty Man of God, morru semawh, għandu Revelations tal-blieħ. Imma grazzi Ġesu, Alla taħ revelazzjoni li tajjel li se naqablu. Fuq divine alignment in the body of Christ. Ma predkajtilkom xa smajtilu jiena, u probably hu sema lili. I doubt it, ma nċassax. Għax kombinazzjoni ċertu nis li nafu jiena, jafu mu, ġifiri, that would be nice and honorable, imma ma naħsibx. Imma anyway, hallelujah. L-ewwel Pietru kapitlu Ġwanni. L-ewwel Pietru ta' Ġwanni. L-ewwel Ġwanni 3. Hemmhekk tqalbu li naqgħod channels. L-ewwel Ġwanni 3. Mela jiena u inti, meta ners u għat-talb għal fejqan, irrid inkun issettiljat f'qalbi Alla jrid ninfejjaq. 100, 1000, 1,000,000%. Dik irid nkun issettiljajta f'qalbi 100%. Inti sena ftit. Inti tista' titlob it-talba tas-salvazzjoni ma tafx hekk inti żgur Alla jridek xi salvat. Daqshekk ieħor inti ma tistax titlob it-talba tal-faqan jekk inti ma tafx żgur li Alla jridek infejjaq. Għax inkella niġi ngħidlek int min taħseb li int biex Alla jfejqek int min. Smajta? U di jużawha ħafna nies reliġjużi, xi minnhom anke btitlu Kristjan. Inti min taħseb li int titkellem hekk? Int taħseb li int speċjali? Jien speċjali u inni li nieqaf naħseb għalik, illum konvint. U m'għandix għalfejn lilek tgħidli li jien speċjali. Il-fatt li mit Kristu Ġesu għalija biżżejjed dak tagħmilni ħafna speċjali. Issa, inti tista' tkun ukoll speċjali jekk temmen dak li temmen jien. Issa jekk ma tix tkun għamel int. Mora asma' għażaq mal-qżieqes. Enjoy your day. Have fun.
Amen? Aħna nitkellmu hekk aħwa. Għax il-konfidenza tagħna mhijiex fil-bniedem fil-ġisem. Il-konfidenza tagħna huwa dak li ħalaq l-univers u jżomm il-pjaneta tagħna fuq id waħda hekk. Il-konfidenza tiegħi minn hemm tiġi. Għalhekk ma nitkellimx bħal ħafna reliġjużi mexxej oħra u laqqas ir-rejt. Amen. L-ewwel Ġwanni 3, vers 8. Kien għalhekk li der liben Alla. Smajta dik, kien għalhekk li der liben Alla? Biex iħott kull ma għamel ix-xitan. Biex iħott kull ma għamel ix-xitan. Amen. Il-mart minn fejn jiġi? Ix-xitan. Morru Luqa 13. Rajna Atti 10:38 li Ġesu li kien midluk minn Alla mar idur li bliet ifejjaq u jeħles il-daw kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. Jekk Alla huwa miegħek ifejqek. Jekk Alla huwa miegħek ifejjaq il-dawk li jien titlob. Però xi kultant dan jiġri. Anzi ħafna drabi, nista' ngħidilkom ħanilkom b'konfidenza u tgħidli naf li xi jurdu nies ara ħanilek fil-ħajja tgħix xi ħaġa ħajkollok nies kontra tiegħek xorta waħda. Mela aqbad tgħidli għandek se move on. Halleluja, isma' ħanilek ħaġa. Jien nitkellem da għall-konfidenza għax once again hemm il-kelma. Il-konfidenza tiegħi hija l-kelma. Jiena nitkellem hekk għax il-boldness tiegħi mhux għax kemm hu Gordon tajjeb u kemm hu Gordon ħelu u kemm hu Gordon gussus, dak kollu veru, ma mhux fuq hekk. Dak hu. Tara, you got a reaction, you got a manifestation right away. Hallelujah. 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 U intom River of Love l-iktar nisbiħ ta' Malta u Għawdex, halleluja, midluka bl-Ispirtu tal-Alla. Halleluja. Anyway, halleluja. Jgħid, inti kif titkellem, Pastor? Nitkellem bħal Gordon John Manche. Bħal min nitkellem? Jekk nitkellem bħal Benny Hinn ħatajjarni, jekk nitkellem bħal Kenneth Hagin ħatajjarni, jekk nitkellem bħal Joyce Meyer ħatajjarni, jekk nitkellem bħal Guillermo Maldonado ħatajjarni, mela ħatkellem miegħi u għajjarni xorta. I am me and I'm happy doing me. Issa, il-Vangelu is not about me, but I'm the donkey right now bringing it forth. Jiena nafa li xċertu nis jaġixxu ta' ma ta' nitkellem minn hekk għax mhumiex ħafna minn nies huma believe it or not they're Christians but they still have a lot of Rome on the inside of them. They left Rome and Rome I'm not just nirreferi biss Roma ta' Roma ta' id-dinja, il-mentalità tad-dinja. Jekk jiena nitkellem bħal Kristu, nibda ngħidlek hawn ma kara, jiena liben tal-ħaj, jiena l-mażul minn Alla, jiena dak li kont imwijat. Intu taf li Alla welkom lili? Fej, la ġabni għaw sinjali għedni b'xi mod, bħal ma ġab lilkom. Jiena nemmen fil-bjan divin tal-Alla jew le. Inti temmen li inti minti ġab kombinazzjoni. Ti taħseb li Alla b'xi darba fil-ħodu għala ħan nagħmlu l-Kris. Għandna naqra tajn żejda nagħmlu. Intom temnu li hemm pjan kbir divin li Alla għamel u inti impoġġi ġo River of Love qabdek Alla u għedlek hemm mur hemm għandi pjan għalik. Allura mhux bil-fors imbagħad meta jkollok din ir-revelazzjoni tibda titkellem ċertu konfidenza. Jew nkella aħjar bl-Ingliż. Godfidence, not confidence, Godfidence. Tifhmu? Il-konfidenza mhix f'Gordon, f'min ta' hu Gordon. Ħafna minnkom u titkellmu inkom għax hekk għax m'għandkomx konfidenza minn inkom fi Kristu. Jiena meta nisma' nies
li teġ kemm jaqlawlhom ukoll. Bħal Kenneth Copeland, Jesse Duplantis, nixxiequ xi darba jiġi Malta, nagħmel li jiġi. Kif jitkellem ma tgħid imma da jaħseb li huwa da żgur xi stilla tad-dinja. U nemmnu għax hu. The thing is, he believed it. Naqralkom ngħidilkom fuq persuna li xi Kristjani għandhom problemi miegħu wkoll. Donald Trump. Donald Trump believed that he was the answer to America. Jemmen li Alla qajmu, għarħilu l-profeziji kollha li hemm, turrun hemm profeziji fuqu. U iju nemmen li huwa bnidem tal-Alla jiżbalja u is-sekka da daqbiżlu l-boxla u jagħmel kollox kontra ma nafx. Imma s'issa dak ħafna mill-affarijiet jagħmel verament affarijiet li huma magħżula minn Alla. Dan il-bniedem qal l-affarijiet li għamel ipprofetizza lilu nnifsu fil-futur. Ħanejlek ħafna mill-Kristjani they have no revelation that their future is in their mouth. I'm telling you the truth. And I feel sad spiritually that many of you, even though I said, you are not getting it. Many of you are throwing your destinies to the trash because you don't believe you're anything special. And if you don't believe you are, you will never do anything special. Jekk ma tamminx li speċjali. Meta aħna ngħidu speċjali mhux fid-dinja ta' speċjali għarani aħjar minnkom kollha. Speċjali jiena fi Kristu u intom speċjali ma tittarafa ent għalik mhux jiena narfa. Tittarafa ent, jiena mhux qed ngħidlek jiena xi naf xi Michael Jackson għal kemm jiena speċjali u ma qasaw bħali. Speċjali fi aħna kollha speċjali fi Kristu. Ħadd minnkom hawn qiegħed poġġut fuq siġġu kombinazzjoni. Ħadd. But you have to see that spiritually. Tittaraħ da spiritualment. Għax Alla tiegħi li naqdina ma jagħmel żbalji, ma jagħmilx kombinazzjonijiet. Alla jagħmel kollox b'diżinn. Anka dawk li ġew mill-Afrika u mill-Indja u mill-Italja, ara ma taħsibx ġejt hawnhekk għal xogħol inti da. Hawnhekk ġejt għax Alla qal Gordon Pastor Goenti tmur taħt ibni Gordon John Manxe. Mur poġġi rċievi u ikber. U hemm poġġejtek. Iqaf fit-tex postijiet oħra. Meta jiena mort Rejma, taf kemm kien hemm knejjes sbieħ u ikbar minn Rejma doppju tliet darbi iktar. U Alla qal jien hemm poġġejtek, ara ma tiċċaqlaqx. Mort inżuru kelli ħbieb oħra u konna imma I know where God had divinely orchestrated my life. And I'm sure glad I obeyed. Issa, għal minn m'għandux rivelazzjoni għandkom kull dritt ma tifhmu xejn minn dan. It's no problem. I lose nothing. Hallelujah. Luqa 13, taqbdu xi ħaġa aħwa? Grazzi Ġesu. Luqa 13. Qed nitkellem din il-konfidenza fi Kristu. Kull jum jallimni l-mulej, kellimni fuq il-patt, kellimni il-konfidenza li għandna fi Ġesu, l-awtorità li għandna f'Ġesu. Fil-kelma qaddisa Alla, jew jiena ħanemmen di dak li tajt li jew narmi kollox u naqmel xi ħaġa oħra b'ħajti. Luqa 13, vers 16. Ter 16. Ħanaqralkom vers 10. Darba s-sib kien qiegħed jgħallem waħda minn sinagogi. Qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi. U kien hemm mara li kienet ilha mid 18 il-sena bi spirtu li kien imarrada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dar dritta għal kollox. Kif ra Ġesu sejħilha għalha mara int meħlusa mill-mar tiegħek. Taf kemm fiha rivelazzjoni di? Man, I wish I have another hour with you right now. Because right now it's flowing. Tinnotaw li Kristu qatt darba qalilhom xi ħaġa fil-futur. Ġesu dejjem irrilisja fuqhom dak li diġà kien.
There is so much revelation in that word, people. Ġesu ma għalix, mara, ent marida, hi. X'għandek? Ġesu għalla, he released to her the answer before she had the question. You are healed. Oh, I am. Since you say I am, then I am. Le, ma xatni, għad il-tabib għalli, mort għanti tabib il-lum. U tex kem għalli, għara ma toħroċ, għara ma tmurxem, għara ma tuqoċ tamelek, u ġesu baqa miħi. Xibbenina, għax tardruħ, u ma femu xej. Un-bat jibat xmar bħali. Da min jaseb li titrida ġbin, marri ċej għax tiġa għandi dawallox. Intom tinnotaw li naqat ma nfittex attenzjoni minn nies. Tinnotaw il-konfidenza tiegħi tiġi biss minn dak li jgħid Alla. Xi darba xejn fuqkom jgħidilkom x'taħseb fuq jint? Taħseb li okej? Taħseb li jiena sabiħ? Taħseb jien gustus? Jiena dejjem emmint li jien gustus beda qabel qatt ma qalli xagħta ħadd. Jiena dejjem emmint li jiena midluk bi-Spiritu tal-Alla mingħajr ħadd ma kelli għalfejn noqgħod jipprovedizza li. Veru jien midluk? Wow, la mela l-pasta jagħmel hekk. No. Alla qalli jien midluk, mela hekk. Anke jekk tiġi jien tgħidli int mhux midluk. You gave me nothing and you can take nothing away from me. Għalhekk nitkellem hekk. Kristu titkellem hekk. Il-qaddeja kollha tal-Alla jitkellmu hekk. I am whom God says I am. Whether you see it or whether you don't. Whether you feel it or whether you don't. Whether you think it or whether you agree with it. It does not absolutely matter one iota. Li kieku kalli nintaqaġo kamra waħdi, l-istess, minix fi raġel ta' waħdi, xina raġel ta' nies. I'm a people's person. Imma, meta nkun waħdi, faċli li jena nibni li nifsi bil-kelma ta' Alla. Grazzi mole li mbira, greater is he dak li huwa akbar dak li fija li hemm fid-dinja. Grazzi mole jiena midluk, jiena msejjaħ, halleluja, jien min ixaw b'kombinazzjoni u ġo kamra waħda nkun kolli revival. Why? Kif jitkellem da mhux bħal ħadd ieħor. Le, għax qatt ma provajt nkun bħal ħadd. Bħalu biss irid inkun. Biss. U hekk u int. Mara. Int infejqa. Infejqa. Għadak ma tafx ġiegħed inħoss. Next. Missed it. ħankomplu. Kienet il-milwija ħafna u ma kienieċ tista' tieqaf dritt tal-kollox. Kif Ġesu sejħilha qala mara int meħlusa. Mhux mara isma' ħi, la nħossni tajjeb tibżax ħadd tkun meħlusa inti. Anzi le, ħafna Kristjani Ġesu qed jgħid hekk. Ħafna Kristjani ta' spiss jgħidu li għadu mhux iż-żmien. Mela mara meta ikun iż-żmien infejqek ħabiex ħaseb. Daw id-dottrini minn fejn jiġu u tant jinstemaw spiritwali. Fejn qatt Ġesu qal lil xi ħadd għadu mhux iż-żmien li int tfiq, li int tinħeles, li int tissalva. Fejn qatt Ġesu użah dan il-kliem li jiġi predikat minn ħafna pulpiti. ħan nitkellem boldly xejn għażmi s-soltu. L-Ispiritu Santu jitkellem. Jien minix l-Ispiritu Santu għal dawk li forsi mhumiex kapaċi jifhmu x'qed nipprova ngħid.
mara int meħlusa mill-mar tiegħek u qegħdilha jdejh fuqha u minnu fih waqfet dritta u bdiet tfaħħal lil Alla. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejjaq f'jum is-sibt. Hemm messaġġ ieħor dan fuq dak. Hemm messaġġ ieħor. Kemm minnkom glasses u tibgħu oħra. U qal lin-nies, qed insib ruħi, nkellimkom bis-seda, qed insib ruħi nippritka messaġġi li qatt ma ppritkajthom. Because it's a season of great revelation. Qabeż il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuq għax Ġesu fejjaq f'jum is-sibt u qal lin-nies, hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem. Mela fihom ejjew biex titfejqu u mhux is-sibt. Ja ipokriti, weġibhom il-mulej. Mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħoll hemm messaġġ ieħor fuq da. Il-barri jew il-ħmar, jiena kont dak il-ħmar li l-mulej ħall. Hawn xi minnkom barrin. Jiena klejmi tiegħi issintom bi-klejmi tagħkom. Ħallejt mill-maxtura mela. Il-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. U mela għax illum is-sibt tfiq il-mara bint Abram da messaġġ ieħor. Ma kellix tinħall mill-irbik li fih ix-xitan. Ilu jżomma għal 18 sena sħaħ. Ngħidilkom bla kantonieri. Il-mart laqom ġej mix-xitan. L-oppressjoni li għandkom ġej mix-xitan. Il-ġlied li hemm fi żwieġ ġej mix-xitan. Id-depression ġej mix-xitan. Il-mart kollu ġej mix-xitan. Jew b'mod indirett, jew b'mod dirett qatt mhu ġej minn Alla. Qatt. Issa, xi wħud minnkom għax għandkom qalbkom ħafna tajba lejn ix-xitan, ta' spiss tiftħulu l-bib. U minflok tindmu u terġgħu lura lejh, toqgħodu tingħu. Imma l-mulej jgħidlek, int meħlusa. Int infejjaq. Int salvat. U l-kelma tagħha tgħidlek u l-mara għamet. U drittat. U bdiet tfaħħar lill-mulej. Mhux qalklhom ħa niċċekkja daqsxejn. Imma senna ftit iċċaqlaqniex għax it-tabib qal li ma niċċaqlaqx dik. Do you understand? Are you ready to receive? Les li tfiq issa. Les li tkun meħlus issa. Les li tkun salvat issa. Issa. Aħna we serve the great I am, not the great I'm going to be. The great I am is here. Praise and worship team, come, please. The great I am is here. The great I am is here. The great I am is here. Jekk int marit, Ġesu għallek int infejja. Jekk int marbut, Ġesu qed jgħidlek int maħlul. Jekk int oppressat, Ġesu qed jgħidlek int meħlus. Qom, kun infejja, faħħal lill-mulej. F'isem Ġesu Kristu, għax ir-rida tiegħi hija li inti tkun infejja. F'isem Ġesu Kristu, halleluja. Grazzi mulej. Ejjan baxxi rasna. U baxxi rasek biex tirrefletti daqsxejn fuq dak il-kliem li smajt.
barra l-Bibja u irċiv il-Bibja kif inhi, mhux bil-ħass u x'taħseb int. Jekk inti trid ir-riżultat tal-kelma, trid tirċievi kif inhi il-kelma. U meta jiena nobdi u nikkoopera nara r-riżultat tal-kelma f'ħajti. Darba, ma nafx min qal għandu kun Smith Wigglesworth. Darba l-mulej għallu jiena anka naqbes eluf ta' nies biex insib wieħed li jemmen dak li ngħid jien. Kemm l-eluf nies ħajaqbes illum ġamal ta' Għawdex il-mulej biex isib wieħed minnkom jew bosta minnkom li tgħid iva mulej ħajsir minni skont kelmtek. Għax ma nħossix, għax il-mulej għax it-tobba qaluli. Mela kompli it-tama b'dak li qalulek it-tobba. Baxxu raskom maħwa. U jekk xi darba taraw li nislipja, ejja pritkali u xandali l-istess kelma li smajtu l-lejla. Għax believe it or not, none of it was prepared in this brain, but it was all cooked up in the Holy of Holies. ħallihom min iridu jmaqru l-fidi, ħallihom jomu fid-dubju l-biża'. ħallihom min imaqdar il-fejqan, ħallihom jomu fil-mart u l-uġieħ u x-xaten tal. ħallihom. Kristu biss fejja il-min ġi għandu. Jekk dal-persuna inti tgħid li passer illum, irrid nagħti ħajti lil Ġesu Kristu. Irrid insalva, irrid inkun imwieled minn ġdid, irrid nibda ħajja ġdida mal-mulej, u rrid nibda nikol mill-manna tas-sema li tiġi għandi bl-Ispiritu Qaddis talla, mill-kelma talla. Man, l-Ispiritu Santu jataw. Wow. Thank you, Holy Spirit. Wow, pray in the Holy Ghost. Man, the Holy Spirit is here. The Holy Spirit is here. Just pray. Adore Him right now. Adore Him right now. Xaħat li jgħatek ħajtek il-Kristu verament. Tixtieq tagħmel dedikazzjoni ġdida lil Kristu verament fil-ħajja tiegħek issa stess. Tixtieq tindem minn dnubietek ftaħt il-bibien għax-xitan u ħallejt l-xitan jiġi jkissirlek iż-żwieġ tiegħek, jissirlek ħajtek, ruħek, ġismek, il-finanzi tiegħek, anke l-pjan li Alla għandu fuq ħajtek jekk ma tumiljax ruħek quddiem Alla. U braħħa sikka bomo korixndalla, roħa sakabriata kasila brotoko. Oh Jesus, holy, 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 holy. This is not religion, says the Lord. This is heaven, a piece of heaven on this earth, because you've asked me for heaven. You've asked me for my kingdom, and I'm releasing my heaven. I am releasing my kingdom. You receive it. You line up yourself to it. You open your heart. It's not about your mind, what you think. Oh, brahasika labadaso. It's by my spirit. By my spirit, says the Lord God Almighty. Hunger. Some of you are dead. Awhut minkom jgħid il-mulej, mittu mejta ġofikom. Sagrifiċċju biex qatta ħin miegħi minuta. Sagrifiċċju biex taqbad il-kelma u tkellimni. Għaliex għax ġofik hemm il-mewt. Inda missabni b'dem binti. Iġri lejja u jiena naħilsek. U jiena nfejqek għax għalhekk jien mittalik. Għalhekk jiena mxarred demmi għalik. Biex jien tkun mfejjaq ħieles salvar. Jekk dal-persuna jgħid li tittati ħajtek verament il-mulej l-lum u tindem minnu bietek u ddur b'qalbek kollha lejn Ġesu Kristu l-unika wieħed Salvatur żid fuq kulħadd u fuq kollox. Jekk dal-persuna jinti taħseb biex darbtej olli jdejk issa stess minn indi. Halleluja, grazzi Ġesu. Min iktar olli jdejk iktar. Halleluja, min iktar Ispiritu tal-mulej qegħdin. Imu lil-mulej, korrossa da braba koxxa.
ħadd ma jiċċaqlaq. Ejdi talba wara minn qalbek, pray this prayer with me from your heart. Ejdi talba obdin il-mulej, iqaf iftaħ il-bibien għad-demonju. Nekki dik il-kumpanija tad-dinja minn ġo ħajtek. Għax il-xitan qed jużhom bħalma jiena nuża l-poplu tiegħi biex ibirkek. Il-xitan qed jibatlek il-poplu tiegħu biex jisħtek. Jgħid il-mulej iftaħ għajnek. Korossija babrada kossota. Ejdi talba miħaj minn qalbek jgħid il-mulej. Mussir qaddis. Dawk li intom qed titolbu llum għall-ewwel darba biex ħajtek il-Kristu Ġesu issalva u tkun imwiegħed minn ġdid. Biex verament tagħmel commitment tiżżewweġ ma' Kristu issa stess. Ejdi talba warajja minn qalbek u ejda minn fommok tisma' lilek innifsek. Tħares lawn u lem. Itlob minn qalbek, di tista' tkun l-aħħar talba ta' ħajtek, itlob issa stess. Mulej qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa u għażiża tiegħek. Grazzi tal-Ispiritu Santu. Ġesu, nemmen b'qalbi kollha li inti li bentella l-ħaj, li inta sew mit-talija fuq is-salib. Ġesu, jiena dnibt kontrik mulej. Jiena mulej mort kontra r-rida tiegħek mulej. Jiena ħalejt il-gburija u s-supervja jikluni u jelbuni mulej qaddis. Ġesu, kun is-sit tiegħi. Kun il-mulej tiegħi mulej. Kun inti il-mulej tiegħi. Ġesu, la tħallinix nabbandonak qatt. Ejja f'ħajti. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Aħsilni bid-demm għażiż tiegħek. Ġesu Kristu. Nemmen li żmit-talija fuq is-salib u fuq dak is-salib inti ġarrejt il-mart kollu tiegħi. Is-saħta tal-ġenerazzjonijiet kollha tiegħi. Ġarrejt fuqek l-oppressjoni li għandi kontra ħajti tax-xitan. Ġarrejta fuqek int mulej. Qed nitolbok issa Ġesu Kristu li bentala l-ħajja ħlisni. Salvani. Għamel minni dak li trid int. Skont il-kelma qaddisa tiegħek. Millum il-qoddim ngħid le l-xitan, le l-mart, le l-droga, le l-dnub, le kull ħaġa oħra li ġejja mix-xitan. Ngħid le! Nagħlaq il-bibien kollha ta' ħajti għal dawn l-affarijiet. U Ġesu jiena lilek biss irrid tirrenja f'ħajti. U rrida biss tiegħek irrid isseħħ f'ħajti. Ġesu, użani għall-glorja tiegħek. Fil-id-nubbieti kollha mulej. Użani millum il-qoddim għall-glorja tiegħek. Ġesu, jiena tiegħek. Inti l-mulej tiegħi, is-sit tiegħi u s-salvatur tiegħi. Kull marda titlaq issa stess. Kull uġieħ jitlaq issa stess. Kull komplikazzjoni ġofija jitlaq issa stess. Nikkonsagra ħajti mentalment, fiżikament, spiritualment, emozjonalment. Lilek Ġesu. Ħadd itkisser kull ħakma tal-għadu minn fuq ħajti bil-qawwa glorjuża ta' Ġesu Kristu u l-Ispiritu Santu. Jiena ta' Ġesu. Jiena ċittadin tas-Saltna. Jiena imwieled mill-ġdid għall-glorja tiegħek missier. Halleluja. Faħħar il-mulej fejn inti. Halleluja. Glory. The Spirit of God is here, man. There is a mighty presence. There's a mighty presence of the Lord here in this place. O karasa kababriado show. Koprussa. Għaw xieħut minnkom il-mulet jgħidilkom umilja ruħek. Int li tkabbart fuqi. Int li tkabbart rasek. Ħallejt il-gburija tiklok. Ersa eġlej il-mulej. Inżalaw nisfelaw nekku u mil u im fil-prezenza tal-mulej li l-Kristu Ġesu sidek. Issa stess iġri. Halleluja.
Korosa baba brakasataka. يكندك بزون الفيقان السخرج تس أخرج السس يكندك بزون الفيقان بجسمك يكندك بزون تنخلص من الدروغة خبروسو كو خراتي ميكو تروبو دوكا ساي شولو مامريا دا سندالاماندو كويو بوسا دالامان شوبرانيا سلاماندا برودو كوياما سوغاراماندريا بادوكو بوسيكي دباي Shondaria malamadia borodo sikia da banaso Koromandria badoso Komandaria salama Konoromondria sa. Worship the Lord, people. May God anoint you. You are anointed to sing. You are anointed to worship God. You praise and worship team. I release the prophetic word over you. Your hearts are lined up with God. God will use you and exalt you in due time. Hallelujah. You are anointed to sing praises in the house of God, that this house and this temple may be filled with His glory. Let the Holy Spirit flow through you right now. Pray, Lord, to the team. Come at the back. Scendo al Spirito Santo. Scenda al Spirito Santo. Intercessors pray. Intercessors pray. Intercessors pray. Worship Him right now. Lift up your hands and worship Him. Worship Him from your heart.